Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Seydna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti permezz ta' din il-liturġija li qed niċċelebraw il-lejla, nidħlu fis-solennità ta' twelid ta' Seydna Ġesu Kristu. Il-mulej li jsir bniedem bħalna biex aħna nkunu nistgħu nsiru ulied ta' Alla. Dan hu il-ferħ li jġib miegħu il-miliet ta' Seydna Ġesu Kristu li sejr naqsmuh flimkien anki f'din l-Ewkaristija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew kif jixraq għall-misteri qaddisa. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li ta' kull sena tferraħna fl-istennija tal-fidwa tagħna, għamel li aħna bħalma nilqgħu bil-ferħ lill-ibnek il-waħdini fed-dej tagħna, hekk ukoll jistħoq inna narawh bla biża' meta jiġi bħala imħallef tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Seydna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Minħabba f'Sijom ma nediex, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfetx bħal dija il-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek għad jarawha l-ġnus u s-sebħ tiegħek jarawh is-slaten kollha. B'isem ġdid għad isejħulek, isem li għad jażlu fom il-mulej. Għad tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u dijadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandunata, lanqas lill-artek l-imħarbta, lilek għad isejħulek għax tifija u lill-artek għad jgħidula għarusa, għax laxqa tal-mulej fik u artek għad titarras. Bħal marus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Intet mulej għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Ngħidu, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Ngħidu, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U jsejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi.
it-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Ngħidu it-tieba tal-mulej irrid dejjem nagħni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ġie f'Antjokja ta' Pisidja, Pawlu qam fis-sinagoga, għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael u intom il-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'ard barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' Drijo. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David, Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar mumudija tandima lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien m'iniex dak li intom taħsbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li jinħoll il-qorq ta' riġlejh, il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqummu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Għada jinqeret il-ħażen tal-art u wisaltan fuqna is-Salvatur tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David, bin Abram. Abram nissel lil Iżak. Iżak nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu. Ġuda nissel lil Fares u lil Zaraħ minn Tamar. Fares nissel lil Ħesron. Ħesron nissel lil Aram. Aram nissel lil Aminadab. Aminadab nissel lil Naħson. Naħson nissel lil Salmon. Salmon nissel lil Boaz minn Raħab. Boaz nissel lil Obed minn Rut. Obed nissel lil Ġesse. Ġesse nissel lil David, is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija. Salamun nissel lil Roboam. Roboam nissel lil Abija. Abija nissel lil Asa. Asa nissel lil Ġosafat. Ġosafat nissel lil Ġoram. Ġoram nissel lil Użija. Użija nissel lil Ġotam. Ġotam nissel lil Aħas. Aħas nissel lil Ħeżekija. Ħeżekija nissel lil Manassi. Manassi nissel lil Amon. Amon nissel lil Ġosija. Ġosija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel. Salatjel nissel lil Zorobabel. Zorobabel nissel lil Abihud. Abihud nissel lil Eljakim. Eljakim nissel lil Azor. Azor nissel lil Sadok. Sadok nissel lil Akim. Akim nissel lil Eliħud. Eliħud nissel lil Elazar. Elazar nissel lil Mattan. Mattan nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija li minna twieled Ġesu li sejħulu il-Messija.
Mela n-nisel kollu kien minn Abram sa David 14 nisel, minn David sa l-eżilju ta' Babilonja 14 nisel, u mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 nisel. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Se jkollha iben u inti ssemmih Ġesu għax hu isalva lil poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna ifisser Alla magħna. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal il-martu għandu. Imma baqa' ma għarafiex sa ma kellha iben u semmih Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Allura fil-fġili tal-miliet il-liturġija tipproponilna il-bidu tal-Vanġelu ta' San Mattew. Allura San Mattew jagħtina l-arblu tar-razza ta' Ġesu. 14 nisel għal 3 darbiet, wieħed inissel lill-ieħor. Sewa hija l-istorja umana, l-istorja tal-bnedmin. Aħna hekk frott ta' dan il-proċess wara kollox. Bniedem inissel lill-ieħor, ġenerazzjoni wara l-oħra. Ma interessanti, fil-Vanġelu dan it-tnissil kollu, dawn il-ġenerazzjonijiet kollha, fl-aħħar isemmi lil Giuseppi. Giuseppi ma jnissilx il-ħajja. Giuseppi ma jnissilx iben. Imma Giuseppi jilqa għandu lil Ġesu. Il-ħajja ta' dejjem, il-ħajja skont Alla mhijiex emil tal-bniedem. Imma hija rigal, hija don. Giuseppi jilqa dan id-don ta' Ġesu li jsir bniedem fil-ġuf ta' Marija. Huwa jirċievi din is-sejħa mhux hekk mingħand Alla, sejħa li huwa ma fehmiex. Ma fehmx Giuseppi mhux hekk kif smajna fil-Vanġelu tal-lum. Li kellu problema li l-arusa tiegħu hija tqila, ma jafx minn min, ma jafx kif u x'fatta. Fl-istess ħin jaf li l-arusa tiegħu hija mara qaddisa. Allura Giuseppi huwa bniedem imħawwad. Jara kif jagħmel biex lil Marija ma jakkużajiex quddiem in-nies. U jibda jtella u jniżżel u jagħmel il-pjanijiet tiegħu. Imma jgħidilna il-Vanġelu dirlu anġlu tal-mulej fil-ħolm. Kemm hija sabiħa din il-kelma u xekk? Fil-ħolm. Waqt li kien rieqed. U xekk bħal meta jkollok ħafna nkwiet. Bħal meta jkollok ruħek imtaqla u tgħid issa ħammur norqod. Forsi ninsa ftit. Forsi insib ftit kwiet, paċi. U propju f'dak il-moment fejn Giuseppi iċedi mir-raġunamenti tiegħu, mill-ħsibijiet tiegħu,
U appropju dak il-ħin li Alla jkellmu. Giuseppi, tibżax tieħu għandek il-Marija. Għax dak li tnissel fija mhux ġej minn raġel, mhux ġej minn bniedem, imma ġej mill-Ispirtu Santu. U x'jagħmel Giuseppi, dan ir-raġel ta' fidi straordinarja. Meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u laqa lil martu għandu. Laqa lil Marija, laqa lil Ġesu fid-dar tiegħu. Huwa sar missier tal-iben ta' Alla. Kemm hija xi ħaġa enormi u xekk. Li huwa sar il-missier tal-iben ta' Alla. Dan l-iben ta' Alla li ġie jammar fostna. Dan l-iben ta' Alla li iċċekken u sar bniedem bħalna. Ħuti huwa l-istess iben ta' Alla li llum qiegħed isejħilna, illum qiegħed iħabbat kif jgħid il-ktieb tal-Apokalissi, qiegħed iħabbat il-bieb tal-ħajja tagħna biex aħna niftħulu, biex aħna nilqgħuh. Ara jiena qed inħabbat il-bieb. Ħalli min jismani jiftaħli u jiena nidħol għandu, jgħid il-ktieb tal-Apokalissi. Din hija l-istedina li qegħdin nirċievu llum ħuti permezz ta' din il-kelma ta' Alla. Li aħna nilqgħu bħal San Giusepp dan ir-rigal li ġie mogħtililna. L-iben ta' Alla magħmul bniedem, l-Immanuel Alla magħna. U x'inhi l-kundizzjoni ħuti biex aħna nilqgħu lill-mulej? X'inhi l-kundizzjoni? Il-kundizzjoni jagħtina Giuseppi. San Giusepp jgħallimna, anke l-Madonna tgħallimna x'ifisser tilqa' lil Alla, x'ifisser tilqa' lil Ġesu Kristu. L-obbidjenza, l-obbidjenza lejn Alla. Mingħajr obbidjenza ħuti nistgħu nagħmlu reliġjożitajiet kemm irridu. Nistgħu nagħmlu devozzjonijiet u porċissjonijiet u kummedji kemm jiftlinna, imma m'hemmx fidi, m'hemmx relazzjoni ma' Ġesu Kristu. U din hija l-problema tagħna. Din hija l-problema tagħna ħuti. Li aħna quddiem il-kelma ta' Alla nibda nirraġuna. Din toġobni biċċa, din ma toġobnix, din hekk u jiena naħseb hekk u jiena l-opinjoni tiegħi hekk. U meta l-bniedem jibda jagħmel dibattitu mar-rieda ta' Alla, hemmhekk hemm il-preżenza tax-Xitan 100%. Il-missirijiet tal-Knisja jgħidulna dan il-logoj tlablib paroli bil-Malti, paroli. Meta nibdew ġejjin bil-paroli mar-rieda ta' Alla, hemmhekk hemm ix-Xitan qiegħed jaħdem, hemm l-għadu. Jekk immorru fit-tieni kapitlu tal-Ġenesi, hija ċara ħafna. Fejn jibda x-Xitan ma' Adam u Eva? Bil-paroli. Kelma ġġib l-oħra u l-bniedem jibda jewden. Il-bniedem jagħmel ir-rieda tiegħu. Joħroġ il-barra mill-ħajja. Joħroġ il-barra minn Alla l-bniedem. U meta l-bniedem joħroġ il-barra minn Alla, x'isib? Il-mewt. Propju ħuti mhux hekk. Propju fi żmien il-miliet, propju fi żmien li fih il-mulej Ġesu ġie biex jagħtina il-ħajja ta' dejjem, il-ħajja li tibqa'. Aħna bħala poplu, bħala pajjiż, qegħdin inħadnu dak li San Ġwanni Pawlu t-tieni isejjaħlu il-kultura tal-mewt. Il-kultura tal-mewt.
li l-mexxejja ta' pajjiżna f'diżubbidjenza lejn il-liġi ta' Alla li qalilna permezz tal-kmandamenti la toqtolx. Il-mexxejja ta' pajjiżna qed jagħtuna l-permess biex aħna noqtlu l-innoċenti, biex aħna noqtlu t-tarbija fil-ġuf meta hija ta' skumdità għalina. Hija proprju din hija l-kultura tal-mewt ħuti, fejn il-bniedem li huwa maħbub minn Alla, fejn il-bniedem li mhuwiex kombinazzjoni, mhuwiex prodott, mhuwiex wieħed fost il-ħafna, fejn il-bniedem isir skart, żibel, fejn inti tiflaxxjah, skużi l-kelma. All right? Din hija l-kultura li qegħdin inħaddnu, li tagħmlilna għajb, mhux biss bħala pajjiż, imma bħala bnedmin ċivilizzati, bħala poplu li għandna kultura sabiħa jew li kellna li aħna qegħdin nitilfuha. Għaliex? Għax ħriġna mir-rieda ta' Alla. Għaliex bdejna nirraġunaw mal-liġi ta' Alla. Propju f'dan iż-żmien tal-miliet illi fih liben ta' Alla isir bniedem biex jurina li kull bniedem jiswa, li kull bniedem huwa prezzjuż fl-għajnejn ta' Alla, biex dan liben ta' Alla twieled propju mhux biex jgħix, imma biex jagħti ħajtu għalina. Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan, jiena għalhekk ġejt fid-dinja mhux biex inkun moqdi, imma biex naqdi u nagħti ħajti b'fidwa għall-kotra. Li kull bniedem huwa prezzjuż, li kull bniedem tħallas prezz għalih, li huwa id-demm ta' Ġesu Kristu. Li ħadd minna m'għandu dritt illi jerfa' idu fuq il-ħajja tal-ieħor. Ħadd ma għandu dritt li jkun il-Kajjin li joqtol lil ħuh. U aħna qegħdin inċabbsu jdejna bħala poplu b'dan id-delitt. Li l-ewwel nett huma responsabbli tiegħu il-politiċi tagħna. Imbagħad b'mod dirett jew indirett aħna kollha kemm aħna. Dan il-bambin tal-miliet, ħuti, hekk għedna fil-bidu tal-qudiesa, fit-talba tal-kolletta, dan il-bambin tal-miliet għad irid jagħmel ġudizzju minna ħuti. Għad irridu nidhru quddiem it-tribunal ta' Alla. Fejn irridu nagħtu kont ta' kull kelma li aħna ngħidu. Dan jgħidu l-Vanġelu mhux jiena. Dan jgħid fil-Vanġelu. Għal min jemmen fil-Vanġelu. Dan il-bambin li llum jitwielet fl-art ta' Betlem għad irid jagħmel ħaq minna. Għad irid jagħmel ġudizzju mill-għemiel tagħna. Dawn iċ-xkejknin li ma jidhrux, li ma jgħajtux, li m'għandhomx drittijiet, għad irridu narawhom qudiemna. U għad irridu jgħidu l-kundanna tagħna f'wiċċna f'jum il-ġudizzju. Huma qed jiġġudikawna. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura. Allura ħuti il-Mulej Ġesu illum mhux qed jistedinna għal ħafna xewqat tajba u ħafna kliem fieraħ u ħafna paroli u ħmerijiet li jgħaddu jumejn u ninsewhom. Ma l-Mulej Ġesu qed jistedinna għal konverżjoni biex aħna nikkonvertu dment li għad baqa' żmien, dment li għad naw. Kemm tgħaddi tiġri l-ħajja ħuti? Kemm tgħaddi tiġri l-ħajja?
kemm jgħaddu l-unuri u l-poteri ta' din id-dinja. U meta nidru qudiem Alla mhux ħajkun hemm ministri u prim ministri u isqfijiet u kardinali u dawn aħna nidru qudiem Alla kollha kemm aħna arwenin fil-verità tagħna, fil-verità tagħna. Allura dan huwa l-mument li aħna nikkonvertu ħuti. Dan huwa l-mument li aħna qudiem il-mulej Ġesu nwarbu l-ħmerijiet u s-sentimentalizmu u ngħid jiena fejn qiegħed ma' Ġesu Kristu. Jiena illum qed nilqa' lill-mulej jew qed nagħlaqlu l-bieb f'wiċċu. Jiena li illum qiegħed niekol u nixrob u ma nafx nagħmel iktar. Hemm wisa għall-mulej Ġesu fil-ħajja tiegħi? Jew hemm sempliċement il-materjaliżmu li nara kif impappija mill-aħjar li nista' sax kien tiġi l-mewt u tiblani. Dan huwa l-miliet ħuti. Dan huwa l-miliet. Għax inut li noqogħdu nagħmlu ħafna ċfuf u zigarelli u kliem sabiħ. Dan huwa l-miliet. Il-miliet huwa Ġesu Kristu li qiegħed isejjaħlek fejn int. Iftaħli. Ejjew niftħulu lill-mulej. Ejjew nħallu l-ħniena tiegħu tgħaddi biex aħna ma ngħixux fil-mewt, fil-kultura misħuta tal-mewt, imma ngħixu d-dinjità ta' Wlied Alla li ġibilna Ġesu Kristu, li inti iben ta' Alla, li inti għandek post fis-sema, li inti werriet ċittadin tad-dar tal-missier. Mhux għal 4 ijiem, kemm baqa' sewwa? 50 sena oħra kemm ikun baqa' minn hawn? Forsi xi wieħed minn dat-tfal iż-żgħar. Forsi. Allura dini għal-ħajja, le. Il-mulej Ġesu jgħidilna l-ħajja ħafna iktar minn hekk. Il-mulej Ġesu ġie jagħtina din il-ħajja eterna li ma tgħaddix, li tibqa'. Ejjew nilqewha. Ejjew niftħulu l-bieb. Ħalli meta nidru qudiemu ma nidrux bil-biża' imma nidru bil-fiduċja. Aħna li nkunu lqajnieh f'din il-ħajja. Aħna li nkunu ħabbejnieh f'din il-ħajja biex inkunu nistgħu nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem. Ħuti jew flimkien nistaqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imlissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imlissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini. Salbuha lina u bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum għam minn bejn l-wiet u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben
li huma jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fomm il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. Ħuti jeżis waqt li qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' Siedna Ġesu Kristu ejjew nersqu quddiem it-tron ta' Alla u permezz tal-mulej Ġesu li twieled għalina nresqulu t-talb tagħna. Għall-Knisja mqazza tiegħek mulej biex twassal din il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha nitolbuk mulej għall-popli kollha tad-dinja l-iktar dawk fejn hemm il-ġlied, il-vjolenza, l-irvellijiet, l-inġustizzja biex inti mulej tagħtihom il-paċi tiegħek. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex f'dan il-jum ta' ferħ narfu niftħu l-bibien ta' qalbna għal Kristu biex hu jkun jista' jsalvana u jagħmilna uliet tiegħek Missier. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jbatu, għal morda, għal ħabsin, għal dawk li huma mwarba, għal dawk li huma minsija minn kulħadd biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek. Għal dawk li għandhom xi bżonn partikolari, dawk li jitolbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex int mulej tagħtihom skont m'għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu għall-mejtin tagħna, għall-benefatturi ta' dan is-santwarju biex int mulej tilqaħħom fil-għena ta' dejjem. U nitolbu wkoll għalina biex meta tasal is-sija tagħna aħna nagħmlu mewta tajba fil-fidi mqazza mingħajr għajb, mingħajr ħtija biex nidhru quddiemek u tiddaħħalna fil-glorja tiegħek. Mulej Missier Qaddis ilqa' dan it-talb li aħna qed inpoġġu quddiemek illum u fil-ħajja tiegħek agħtina li aħna nkunu mismuwa minnek. Int Missier li tħenn u tgħader lil uliedek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu x'fitru bidek tajt għall-ħobs qed nafurek fakkatu xogħol bniedem li minnu srajna l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu x'fitru bidek tajt tal-imbit li nafurek fakkatu xogħol bniedem li minnu srajna x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li unet ma' quddiemek biex ikunu xbita nis-sacrifiċ. Jaħna sira nafurek għad-dafni mulejhom. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li nibdew niċċelebraw minn issa il-festa solenni tal-miliet biex aktar ma inti turina li bija seħħ il-bidu tal-fidwa tagħna aktar naqduk bil-qalb aħna u nitħejjew għalija bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw,
bih ninġibdu biex nħobbu dak li jissa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħaq il-ħobs, radlek il-ħajr bierek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu, b'ratt il-ħajr noffrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ġbart madwarek biex tiċċelebra it-twelid fil-ġisem veru ta' bniedem ta' ibnek il-waħdini. Qader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu
biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li tifis jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-ħum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija jsaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija, inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja. Qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
nitolbu. Għatina mulej li nitqawwew fir-ruħ bil-festa li qegħdin nagħmlu fit-twelid ta' ibnek il-waħdini li huwa l-ikel u x-xorb tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Xi avviżi għal qabel immorru għada jum il-miliet il-quddies ikun bħal nhar ta' Ħadd, 6:15, 8:30, fl-10 u fil-11:15. Is-santwarju jagħlaq għada minn nofsinhar sal-4. Imbagħad ikun hawn quddies oħra fil-5 ta' filgħaxija. Nhar il-ħamis li ġej ħajkun hawn kunċert tal-miliet fis-santwarju mill-iskola Cantorum Jubilate, għalhekk il-quddiesa ta' filgħaxija tkun fis-6. Infakrukom ukoll illi bħalma diġà qedna hemm is-siġra tal-karità illi fija qegħdin nixbru għotijiet tal-ikel għal dawk li huma fil-bżonn. Min qalbna nawgurawlkom lilkom u lill-familji tagħkom miliet qaddis fil-mulej Ġesu. Il-mulej magħkom. U jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.